The local traveller jixtieq jirringrazzja lil Visit Malta, Ministeru għall-Ekonomija Fondi Ewropej u Artijiet, Gazan Mamo Insurance, Enemed, u Ministeru għall-Inklużjoni Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur. Illum ġejt ġota għali il-villaġġ tal-artiġġana fejn qed jiżviluppa mhux ħażin u llum samur niltaqa' ma' ftit artiġġana illi ilhom jaħdmu snin uħud forsi għadhom ftit ġodda imma lagħnu anke l-Fondazzjoni tal-Artiġġanat Malti illi qiegħda taħdem qatih biex nippromuovu mhux biss l-artiġġan Malti imma anke nikkrew iktar għarfien mhux mat-turisti imma anke man-nies tal-lokal ukoll u fl-aħħar mill-aħħar ukoll ninnovaw għaliex l-innovazzjoni tal-artiġġan hija dik ixi ħaġa li żommu ħajja u kontemporanja u relevanti għalina nistallu. All right, Chris. Bonġu. Bonġu, kif int? All right, all right. Mela mhux l-ewwel ħanara l-affarijiet ħa nidħol ġol workshop. Hawn isiru x-xogħol. Jiena il-workshops inħobbhom ħafna u kont qed ngħid kont qegħdin niddiskutu kemm hu sabiħ illi tiġi f'dal ambjent u mhux biss tara l-ħanut imma tara n-nies jaħdmu. Kif jinħadem ix-xogħol eżatt. Inti taħdem xogħol tal-ħadid. Ekku. Kif bdejtek? X'laqtek li tkompli? Background tiegħi xortek studjajt, kont studjajt mechanical electrical engineering. Imma dejjem ġobni x-xogħol li minn ħadida mixtrija 6 metri twila ħloq xi ħaġa. Dik taffaxxinani li tara oġġett mhix xejn ħloqtu bnejtu imwaħħal u tara l-klijent sodisfatt. Issa inti mort pass oltre minn hekk għax inti m'għadekx qed tagħmel ċwejjet hemm affarijiet tradizzjonali imma qed nara ħafna xogħol kontemporanju. Eżatt. Ġifieri inti fil-każ tiegħek bniedem li tista' tgħid letteralment qed tinnova. Eżatt, eżatt. Tagħmel issib in-novità f'din it-teknika, f'dan il-kraft, f'dan l-artiġan illi Malta huwa importanti li jitkom biex inkella nitilfu l-ħaddieħ. Eżatt, huwa fid-dinja kollha, jiġifieri jien xorta nitgħaxxaq nara xogħol li għandu l fuq preżempju 150 sena. Jiġifieri inti terġa' mhux tikkrea mill-ġdid ħaddieħ. Hemm restawru wkoll. Hemm restawru wkoll. Diex ħanġbeh sibek tagħmilha. Din qalat minn post antik kienet ħadd intrema. Ħadd itnaddaf, ħanagħmluha kwadra, ovvjament ħanagħmlu saqajn li ovvjament immur mal-istil, u ħadd iġi ħġieġa floating fuqha li se ninżluha bħala coffee table ġo House of Character. Ma nasalx nara ħadida bħal di, jiġifieri jien xi nara daw ir-rivizz li saru kollha bl-idejn, bin-nar isaħnu, jimmartellaw, bla għodda ta' xejn. Illum nispiċċaw naqta' qabna ntaqbu blod daħseb wara minn hija għodda. Imma li tirrestawra jħodlok ħafna ħin, kważi iktar milli kieku biex tikkrea l-ġdid. U l-problema dik hija fis-suq tal-lum il-prezz huwa li u l-customer ma tiegħix tort. Jiġifieri jien jekk tgħid jagħmel li dibi rivizz illum, qast naf kemm ħabba tnejlu persuna xi. Ix-xogħol huwa enormi, tilħaq tagħmel ħafna xogħol ma' waħda bħal di, biss hawn japprezzah. Jiena kull xogħol li nagħmel custom, ta' kif kont qed tgħid inti l-ħadid, kien għamel żmien kważi qabad jinqata' f'kollox, aperturi, qabad deħel oġġetti ġodda. Biss deep down kulħadd jaf il-materjal illum tagħmel gate sura ta' nies tal-ħadid. Ħassir f'aktar minn 100 sena. Jiġifieri dan hawn xogħol ta' ħadid li ilu eluf ta' snin li għadu tajjeb. Eżatt. Tifhem jiġifieri. Il-ħadid huwa tnaqqis kemm materjal li. U llum bl-avvanz li sar, il-proċess li nagħmlu l-galvanizzar li jsir, il-protezzjoni li sir fuq il-ħadid, kważi ġibtu
aħjar minn kull tip ta'. Ħadd piċir blejat li imma l-iktar tax ħadd piċir kifat li għaw min japprezzah. Ejja, le, bħal kollox. Dik. Mawx il-bżut, imma. Mawx il-bżut, imma min japprezzah. Issa bżonn li jkollna iktar nies li jitħarġu. Ekku. Ekku, le, dikka naħseb hija l-iktar oġġett importanti. Jiġifieri ma nistgħux xogħlijiet bħal daw jibqgħu jishom tabu li għax tħammeċ idejk jew hekk. Da xogħol fil-verità ma qasam min jaħdmu. Proset, kompliżejjer jiena vera ħadd pjaċir nara u nosserva ma ħadd gost nisimak. Ek, titkellem passjoni. Ekku. Da xogħol li tagħmel. Nħobbu. Ah, wisma, għandek l-aħjar waħda, eh? Ek jgħidu. Vera, din hija binja ta' żmien l-Ingliżi, nies inħadd kienu jgħidulhom u hija skedata. Araw xi ġmiel. Julien, għatlek li ħani ġina rakftit. Julien hija waħda mill-artisti kreattivi li għaw nek ta' għali vera. Nieħu gost nara l-affarijiet tagħha xi tuni ħafna. Ek, il-kuluri speċjalment u l-patterns li tagħżel li tuni ħafna ferħ. Hekk hekk nemmen jiena l-kuluri jbidlulek fejtek. Mhux vera, u kif tidħol hawnhekk mill-ewwel tilqak dak l-element ta' kulur. Anke jekk għandok naqra downside, il-kuluri ħajtuk naqra iktar. Pozittivita. Inti waħda minn dawk filja d'arte, għax missierek u kien dak li bdik naħseb u xejn. U artist. U artist u kollox dak kif għamel exhibition ukoll, ġifieri. Imminti isek ħadd l-affarijiet tiegħu is-sena tiegħu u komplejt iżviluppa. Infatti, illum li ħaturini huma bdejna minn dawn. Daw inti għamiltom qabdek tagħmilhom hu. Sekonda, l-oriġinali għamilha hu. Eżatt, ġifieri ħareġ b'idea bl-idea hu. Eżatt. Imma bdejtejn. Issa jien bdejt ngħin u nipproduċihom, nisbuhom, daw kollox. U fis-sens jiena u nagħmel daw l-affett qed tisrina xi naqis nieqlib fuq it-textiles. Qed min jaf kif ikun oħloq print u design bil-Persjani ta' Malta, kif hekk xi ħaġa Maltija, xi ħaġa differenti. Bażikament minn hemm ħarġet l-idea ġifieri mill-affarijiet. Bdejt iskeċċja di xi qed tiskeċċja. Qed niskeċċja l-Persjana biex nieħu naqra approx kif ħadd iġi, f'moħħi wkoll diġà kif ħaj jiġi id-disin, imma dejjem trid tagħmel l-iskeċċ għax jiena ħafna bidi naħdem, ma tantx jiena xi waħda. Tal-computer, inti bidejk. L-aħħar naqdu ta' ġifieri bil-computer, imma l-ewwel hekk nibda jiena l-ewwel nagħmel l-iskeċċ. Mbagħad nagħmel lilhom bil-kulur. Tajjeb. Dawn mbagħad jiġu transferred fuq il-computer hemmhekk nuża ħjiena. Biex jien namalgama d-disin. U mbagħad minn hawn toħroġ il-pattern. Eżatt. Ġifieri hawnhekk għandna l-iskarf, għandna umbrella. Bil-pattern li qegħdin narawgħu u bil-kuluri famużi li għadni kif għattilkom li għalija jissimbolizzaw lil Julien. Bl-Ingliż hemm il-kelma wearable art. Okay, ma nafx tiġi bil-Malti, imma dakku illi hawnhekk inti krejajt u vera krejajtu b'mod sabiħ ħafna. Hija xi ħaġa li issa permezz ta' artisti bħalek qegħdin naraw l-element Malti, l-ikoni Maltin tagħna fuq dan il-wearable art biex nilbsuhom. Tħoss illi hemm domanda liħ? Iva ta'. Fil-realtà, fil-bidu kont naħseb fis-sens kont ngħid naħseb ħadd tkun għadha diffiċli sitwazzjoni. Però t-skan tal-Maltin qed vera lokali, ġifieri qed ifittex ħafna affarijiet hekk, ġifieri huma they're growing up fil-pride. Eżatt. Tal-Malta qed iħossuhom li huma gburin b'Malta stess, prodotti Maltin, designed Maltin. Kif ukoll għall-barranin, ġifieri tal-barranin jippreferu jagħżlu xi ħaġa b'element Malti. Minn flok għax jiena differenti ġifi għandi bi fjuri u affarijiet hekk. Jew tiskanta jgħidlek le, I want something
that belongs to Malta, ġifieri. Ħajja, għandek l-iskarf tal-Luzzu, qed ara jinħares li għamilx intajt. Proset, keep on going. Grazzi ħafna. Mela aħna ġejna hawnhekk għax Michael huwa wieħed mill-aqwa throwers li għandna Malta u John ħad ispjegalek kif se jkun qed jagħmel dan il-fuħħar. Mela l-ewwel biċċa xogħol li jrid jagħmel jiċċentra t-tafal li tkun fin-nofs eżatt sabbata biex teħel naqra u itella u niżel biex iġib it-tafal l-istess konsistenza mhux ikun hemm oqgħod ibes jew hekk. Allura itellaħa naqra u niżilha li jiġi kollu soft l-istess konsistenza. It-tieni pass huwa li jġiba dead center. Jekk idejk jimxu magħha ħażin inti trid iżomm imma t-tafal jibdel ix-shape biex tiġi eżatti fin-nofs għax inkella meta tella naqra titlaqlek minn fuq il-wieq. Fatti qed naraw ix-xogħol kif qed isir. L-ewwel ħaffer hekk u mbagħad jibda jtella. Jekk intu ħadd tagħmel silinder jew vażu moħxol, tella ftit minnu, hawnhekk bħalli kwantità ta' tafal biex imbagħad inti tiftaħ għax jiġġebbed imbagħad biex iġibu nkunu kien eżatt. Qabel ma tibda, tkun diġà taf xi trid tagħmel. Importanti. Mhux ħadd mur fuq għax hawn kellha jekk ma tagħmelx li tgħidu inti jagħmel li jgħidlek hu. Da probabbilment issa kif jiena neħu ejju hekk ħajjagħmel li jrid hu żgur. Nippruvawha. Michael il-bravura ta' Michael li jekk irid jagħmel mija l-istess. Kapaċi jagħmilha. Mela, issa jħan għamil il-xep tal-vażu li rritin. Ok. Ok, jekk irridu x-oħxon, jekk irridu x-irqiq, u fuqna laqlu iżjed. L-on. Mela, għandi li jgħama, u għan imbotta fuqa. Issa jina, miex għan għafas pal ma kentet namel l-ewel, għafas il-ftit, ħafna. Biex inti, għara, għara. Ok. Għara, u dejjem pjela. Il-proċess ta' dan issa minn hawn sa jmur kif ikun lest irid imur fil-forno xe. Mena l-ewwel irid jinxef. Ħafna drabi jienu Michael nittimjaw. Għax naqbad dan il-vażun jienu nagħmlu wiċċ pereżempju. Jew nagħmlu qasrija ġieli naqalbu wiċċu l-isfel jiġi qasrija fuq sieq imma ras. Ġifieri inti kollha bżonn il-kreattività wkoll illi tidħol mas-sena. Hija tim jajna vera sew u ħdimna ħafna sew, Michael jieħu pjaċir għax jara x-xogħol tiegħu jieħu dajmen xi noħra. U inti tesprim il-kreattività tiegħek. Ejwa. U wara ftit ħin fil-kumpanija ta' dawn l-artiġana, ħassejtni vera affaxxinata bil-kapaċitajiet tagħhom. Li għalkemm mhumiex għall-idejn kulħadd, il-fatt li tmitt idejk tqanqallek apprezzament, tħossok gburi b'dawn in-nies tas-sena, u t-tikċer ta' tranquillità wkoll. Nasal nifhem għalfejn it-tfal jew jipparteċipaw fi klassijiet tax-xogħol tal-fuħħar hawnhekk ukoll. Proses Michael ħadd post ħafna. Grazzi. Issa forkas naddija li ħlaq għada da jew jum ħin. Dija issa. Mbagħad jibgħatu għalik huma. Ġrid jinxef, nisba, kollox. Next one, tlaqna. Ħajja waħda għalpinni.